Shadow Minister għas-Saħħa Stephen Spiteri qal li fil-jiem li għaddew poġġa fuq il-mejda tal-Kamra dokumenti li juri kif għexieren ta' mediċini għollew fil-prezz. Buħut minnhom qal li splodew sa anke triplu tal-prezz oriġinali. Qal li dawn iż-żiediet li jvarjaw bejn 2 u 200% huma rreġistrati qabel l-effett ta' żiediet fit-tariffi tar-reġistrazzjoni tal-mediċini li ddaħħal il-Gvern bla konsultazzjoni wara l-baġit. Aħna mill-Oppożizzjoni fil-fatt tkellimna dwar bżonn illi jkun hemm studju, ikun hemm analiżi profonda sabiex iva min iforni l-mediċini ġewwa pajjiżna jiġi inċentivat. Mhux nitfgħu aktar pis biex il-mediċina aktar jolew għaliex hu għandu aktar spejjeż biex iforni is-suq tal-mediċini. Ix-Shadow Minister għal-Libertajiet Ċivili Graziella Tart Previ qalet il-Gvern qed juri nuqqas ta' serjetà dwar loti tal-mediċini b'xejn tal-PrEP u PEP saħqet li kien il-Partit Nazzjonalista l-ewwel partit politiku li qal li għandhom jiddaħlu fil-formulatorju tal-Gvern. Qalet li ma kien hemm l-ebda pjan serju biex jiddaħlu dawn il-mediċini u l-Ministru tas-Saħħa ħa din id-deċiżjoni taħt paniku. U dan edha ngħidu propju għax jidher mill-fatt illi ma kien hemm l-ebda allokazzjoni ta' fondi fil-budget għall-2026. U l-mediċini issa qegħdin naraw illi sejrin jiddaħħlu permezz ta' direct order. Ian Vassallo, Shadow Minister għall-Kura Primarja qal li huwa inaċċettabbli li l-pazjenti tal-kanċer għadhom qed imorru jittalbu l-mediċini tal-kanċer u li l-Gvern Nazzjonalista jpoġġi trattament tal-kanċer fuq il-formulatorju tal-Gvern. Li kontrarju għal pajjiżi oħra l-Gvern Malti jkopri bis-16% tal-mediċini għall-ispejjeż tal-mediċini tal-kanċer meta mqabbel ma' 100% f'pajjiżi oħra. Shadow Minister għad-Drittijiet tal-Konsumatur Graziella Gallia temmet tgħid li diversi familji qed ikollhom inaqsu n-nefqa fuq affarijiet bażiċi biex jixtru l-mediċina. Qalet li l-mediċini mhux biss mhux jastu wara l-bieb imma l-lanqas għand l-ispiżerija.